fil-break abadni toilet insomma u ma nafx kien hemm xi ġrieħi. Stejjer ma toilet huwek kollu kien għax ma tantx ja. Tipoki ku kena naqbdu. Veru. Inti ġifiri. Ħajdu. Ġifiri, tafli inti ġini għedu l-ek, inti torqot. Inti komperla. Sa, inti torqot, eżempju, t-min xuq, t-min snin naf, t-min snin minn ħajtek. Ġifiri, inti nofs ħajtek. Toilet related. U s-sar ma tikber iktar t-mur, eh? Tafli l-istoria ti għak ħadet nofs program. Mela, jek tħallu n-inkompli. Mela, morti t-toilet. Tajjeb, tħalt. Nitilu tifmu. Sekondarja, xi formani u formtu. Verdala, Verdala Junior High School. Nitilu tifmu, l-inti l-portinar. Fi żmien għallum naħseb nbidlu l-affarijiet, nispera li nbidlu l-affarijiet. Kien jagħmlu fil-għodu t-toilet u mbagħad. U jiġifieri qed nitkellmu t-tfal fil-pubertà tagħhom. U inti bil-dik il-mob. Bil-mob griża. Eżatt. U tħalt it-toilet li ovvjament qed nitkellmu għal nofsinhar issija. Ralmili, ra. Bassi, jibda dinġema dawk l-iswed. Ħana feżat. Naqra. Insomma, imma u mbagħad terġa' t-toilet minnu nnifsu ikollu tracci ta' kulħadd. Imma imma importanti dil-biċċa, importanti. Nidħol fit-toilet. L-estate? U kif l-estate? Ġej biex noħroġ. U marriċ jinfetaħ. Jinfetaħ eżin il-bib jew il-toilet? Il-bib. U bdejt najjat, daqqet il-qampi jena, u spiċċajt waħdi fit-toilet. U ma kien hemm ħaf fit-toilet. Għati ċans, biex naqbess, ma tistax il-bib kien sa fuq net. Imma kien hemm. Kiddieb. Il-famuż. Ħabbat fall ma jagħmlux xek. Lela, biex tkun nieqas imkien minn isfel jista' jkun nieqaf minn isfel ukoll. Minn isfel kien nieqas, imma minn isfel. Kellimbo. L-uniformi. U ngħaddi minn dak il-wiet. Tal-muħ, Immaġina fuq ikelli r-rieħa ta' nofs l-iskola. Kellu DNA samples ta' nofs ħazzabbar. U mortu ra fil-klassi tant bdejt ninten li baħt nid-dar. U dik hija l-istorja tiegħi. Kieku konna mela kuljum. Tafli l-kafe ħassejtu daqsxejn. Up and down.